għal ħajja iddedikata biex l-arti tkun aċċessibbli għal kulħadd. L-unur għal promutur kulturali imurant Rosetta De Battista. Fisem il-Kunsill Malti għall-Arti nilqakom għal din it-taħdita ma' Rosetta De Battista, ir-rebbieħa tal-unur għal promoturi kulturali fl-edizzjoni ta' Premju għall-Arti 2025. Hello Rosetta. Hello Ray. Kif inti llum? I mean, eċitata biex nitkellmu biex naraw kif ħanqattaw din. Id-diskors żgur se jkun faċli miegħek għaliex kull meta niltaqgħu ma nifhmux impaċbxu. Imma ħanibda b'di. Għanju nkunu daqsxejn uffiċjali qabel ma mmorru affarijiet oħra. Xi fisser għalik li inti rebbieħa ta' dan l-unur? Unur. Ma l-ewwel kif smajt kif l-informazzjoni ġiet kien fil-ħodu kmieni. U ma l-ewwel naħseb fin-nies li għax-xejn ma tagħmel waħdek fid-dinja. Ġifier ma l-ewwel nibdajt grazzjem għax kulħadd ħaqqu, ġifieri waħdek ma tagħmel xejn. Ovvjament, kull darba li kelli ħolma għax forsi nara xi ħaġa li nista' nagħti miż-żmien tiegħi, dejjem importanti li tara min hemm madwarek li jista' jemmen miegħek u joħlob miegħek. Ġifieri qatt m'inti waħdek. Kull meta ltqajt miegħek fl-opportunitajiet li kelli meta ħdimna flimkien jew kollaborajna fuq proġetti oħrajn. Dejjem laqtitni xi ħaġa fik li inti għandek il-kapaċità li tidħol f'kamra u tibdel l-atmosfera u l-ora ta' kulħadd bit-bissima tiegħek, bil-vuċi tiegħek kalma fejn ġiba di hija xi ħaġa li bnejt matul iż-żmien, hija xi ħaġa jien naf li jispirak xi ħadd biex tagħmilha, xi ħaġa li ma taħsibx fuqha. Għana reket id-daħqa. Meta ngħidlek meta kont żgħira, anke l-iskola, kien hemm teachers kienu jirrabjaw. Kienu jgħidu li inti ħatiqpa' titbissem. Fil-fatt, jew kelli għażla, jew nieqaf nitbissem. Jew nsib kif niqpa' nitbissem għax tant il-ħajja nħobba ħafna. U n-nies inħobbhom ħafna, ġifieri nieħu gost ngħix. Allura għalija li nitbissem vera jista' jkun hemm min jarani u jgħid ma ċivole biex ma nkunx irrid nkun hekk, ġifieri dik hija hekk. Imma fuq il-ħaġa l-oħra naħseb il-vuċi, dik naħseb żviluppajta first of all jien kelli missieri kif ħanaqbad ngħidlek. Spiritwali, mingħajr ma jgħidlek li spiritwali, ma kellu sens ta' hekk calm, stillness, anki wara l-ikel kont noqgħod bil-qiegħda fuq il-balcony hekk. Kważi ma ngħidux, qas hemm bżonn nitkellmu. Ma kien hemm dak il-kwiet. U dik naħseb inġorra miegħi li tajjeb ikollok is-silenzju għaddej ukoll biex inti taraf u taqra kull sitwazzjoni. Laqgħet issemmi t-tfulija tiegħek. Kif, Rosetta, kif misset l-ewwel darba mal-arti? Jiena nafa l-istorja. Ma żgħira ta' 5. U 3 subien, u mbagħad gap kbira, mbagħad oħti u jiena. U oħti meta kellha xi 7-8 kienet bit il-pjanu, faċċata ma' Miss Portelli. U jiena kont 3 u 4. Kull darba jiġi d-dar mill-lezzjoni nara x'qed tagħmel, toħroġ mill-kamra wara li tistudja u nibda jien. U kont għadni żgħira ħafna ġifieri. Mbagħad bdejt ovvjament nattendi. Il-fatt li forsi ngħid l-eżamijiet kont imur tajjeb, etc. Ma oltre minn hekk, ġifieri anke biex ma naħsinx il-platti kont ngħid ħammur nistudja. Imma verament għax kont inħobb il-mużika u kont inħobb il-pjanu. U anke ta' żgħira, anke kont inħalli xi note taħt l-imħadda tal-mami xi darba ħammur nistudja. Minn meta kont żgħira niftakar li
xi darba ħajkolli nitlaq. Dak iż-żmien forsi iktar kien ikollok tmur u titgħallem u tagħmel ċerta affarijiet. Kont irbaħt competition ta' Biċa Mizzi Vassallo u mort darbtej fis-sajf u l-ġenituri ħadu l-paċenzja ġew l-Ingilterra sakemm jien imur ġimgħa kors fis-sajf ta' 16 u ta' 17 mort Lake District u York. U ilqtajt ma' pjanista li kien ittgħallem ir-Royal College u qalt li inti missek tapplika. U tant għamlitni bil-kuraġġ biex tajli li tfajla kull min qed idoq vera bravu u li qed tajli applika. Insomma, ta' xi 17, 18 kelli boyfriend, kien ħajmur jistudja Londra u bil-moħbi għamilt kasett u għatlu, please, ħuda Londra meta tmur. Ta' kizmin kien differenti u ta' qed ngħidu 89. Ma konx ħażibat email jew. Le, u da mar bit-tape u niftakar mbagħad kitib li ittra biex jgħidli Rosa, you sure? It looks really scary from the outside as well. U xej, ġifieri, ma xorta applikajt, aċċettaw, ma xej il-ħadd, da ġifieri May June kien tela. U Ġulaj, hemm il-mami dadi tinsixina li żar waħda u tfaj. U kemm kellha żmien qed titkellmu hawn? Jiena kont 17, 18. Nidħol fil-living room qed jaraw television. U xej konti li naħseb kif ħanajdilhom. U daqqa waħda ġiet li ngħidilhom, do you want a very unhappy daughter for the rest of her life? Jo tridu li t-tifla tagħkom tkun kuntenta. Tadi għaliex qed tajn. Għatlu għax jiena sejra Londra. Xi ġifier sejra Londra? Aċċettawni Royal College, mami tajjatu twerza dak iż-żmien. U dadi, in a way, għax dadi dak li kellu, ġifieri minn 5 tfal kollha nagħmlu dak li nħobbu. Ġifieri nsa flus, għamel li tħobb għax it will see you through. U kellu jagħmel il-kuraġġ, u kuraġġ kellu jagħmel għax ma kienx faċli li nitlaq. Propjament, homesick kont ħafna iktar homesick mill-li ħsibt għax jiena il-hero ħammur Londra u kollox ħajkun all right. Batejt għax mhix faċli u kien żmien ieħor dak iż-żmien. Ġifieri kien ħafna affarijiet, kważi kull esperjenza tajt di x'inhi għax kollox jaffettwak ta' dik l-età. Imma fl-istess ħin, alla volja mami kienet wersqet biex ma nitlaqx, i kienet reżiljenti, ġifieri jekk kien ċempilla bil-biki, ma nafx kif ħankampa, kienet tgħid issa oqgħod. Ġifieri mhux oqgħod no matter what, imma għamel din is-sena u naraw kif inti. U kienet tagħmilli ħafna kuraġġ il-mami. U dadi s-sapportjani ovvjament bil-fees kien hemm xi għajnuna wkoll imma bil-fees tal-kulleġġ, ma jiena mbagħad mal-ewwel bdejt naħdem. Ġifieri laqqas għaddew 3 xhur, kont naħdem ġa hotel li ndoq il-pjanu, kienu jagħtuni 40 sterling, kienu kollha Taljani jieħdu gost għax minn Malta, u dejjem iqabdu lili biex indoq. Ġifieri ħdimt fuq li ħdimt, bdejt nagħllem mal-ewwel biex inkampa u ngħix Londra. Tgħallem il-pjanu, iddoq il-pjanu. Illum Rosetta ddoq il-pjanu jiena darba smajtek snin. Ija, jiena għamilt sa xi qisu 2012 kont indoq ħafna. Ġifieri it was something very important to me, the public performance. Il-ħajja li ġifieri ma tistax tagħmel kollox u ħan nispjegalek ħaġa, ġifieri ovvjament fit-training kont qisu concert pianist u dak kien u collaborative pianist, ġifieri kont inħobb indoq ma' ħafna nies jekk huwa Simon Abdullah Joslin, jew Gillian, jew Claire Massa, ġifieri kont inħobb indoq ma' mużiċisti oħra ħafna. Imma fl-istess ħin fejn ħaditni l-ħajja hija ħafna iktar is-sodisfazzjon li nara kif nagħmel li l-opportunitajiet jibqgħu iseħħu għat-tfal, għaż-żgħażagħ, għall-ġenerazzjoni li tila imma anke għall-udjenzi. Jiena l-udjenza li hija l-bot mill-palk ma toqgħodlix tajjeb, ġifieri tant nixtieq li kulħadd min irid u min iħoss li l-art hija parti minn dinja tiegħu li jkollu aċċess. Aċċess għal kulħadd fl-arti. Ġifieri dik kważi ħadet over li jiena nagħmel is-sigħat nistudja id-dar. Għamin kieku ġurnata kienet itriplu, għamin biex ngħidlek il-verità id-dar indoq.
Ma għalija. Għalik. Għal-qattus. Xiddu Rosetta d-dar. U minn kollox, ġivir nista naqbat il-kodba li kont indo, nista naqbat repertorju li kont nafu, imma u koll inħobb nimprovizza, ġiviri jek nkun inħoss xi ħaġa, anke nqum fil-ħodu, ngħid nerħija, noħroġa fil-pjanu. Dik importanti ħafna li. Is-safe space da, x'inhu? Iva, aħna jlek il-mużika, ġifiri l-arti ħafna, ġifiri l-arti oħrajn ukoll. Imma il-mużika, l-arti, iżvog xinu l-ewwel waħda li tesprimi ruħek, li dak li għandek ġewwa tista' ssib kif tesprimih. Jiena naħseb jgħinna ħafna nirreflettu ukoll anke internament. Ħassejtni hekk illum. Isu il-kuntatt li jkollok b'dik l-espressjoni tista' tgħinek tirrefletti ftit iktar. U tbiddilek il-perspettiva wkoll, isu l-bigger picture, l-arti vera tista' tgħinek. Isu toħroġ minna. Anki meta jiena nħossa meta nkun qed iddoq id-dar, isu il-ħin jieqaf. It's therapeutic in itself, għax isu d-dinja tisparixxi u jkollok dak is-space fejn kollox jieqaf. Jista' jkun li wara din it-taħdita ħansaqsik eżattament fejn toqgħod ħalli forsi niġinejx hemmhekk ħankun nista'. Ħanajlek, bħalissa tantx tiġi għax qbad l-accordion u qed nipprova nitalmu waħdi u naħseb kieku kellek tiġi ġast fit-triq tiegħi tmur tiġri. Imma I love it ukoll. Għalfejn imma dal-bżonn biex tmur għall-istrumenti ieħor. L-accordion ħanajlek again kemm hemm żmien f'ħajja waħda, ma vera nixtieq at some point li nsir kompetenti biżejjed. To be honest, it's a self-discovery. Qed nipprova nifhem l-istrument jiena. Ma mbagħad ovvjament immur xi lessons xi darba meta kolli l-ħin. Imma nixtieq ħafna li indoq ma' mużiċisti oħra. Naħseb l-accordion għandu ħoss vera joġobni. Vera hekk. Jekk id-bissima tiġi naturali, meta ndoq ma nistax nieqaf. It fills my hekk. ħadd. Għajdli irrakkontali imma kif beda dan ix-shift li inti imxejt minn mużiċista u taqla lejxin tiegħek mill-mużika billi ddoq. Għal fatt li bdejt tidħol f'dinja oħra tejn il-ħadd ieħor u b'mod speċifiku fil-qasam tal-arti li tintuża bħala terapija. Nista' nibda billi ngħid tinsix fl-89 ma konniex fl-Ewropa. L-Ingilterra għamilt 4 snin Royal College u mbagħad kombinazzjoni għax jiġu b'kombinazzjonijiet dawn l-affarijiet. Mort party, battu saqsejt xi ħadd x'tagħmel dil-mara qalt li music therapist. Għattillallu dil-music therapy. U qabel ma mort l-Ingilterra kont għamilt sena u hekk psychology l-Università u music fl-ewwel sena tal-music course. Allura daw dinja moħra li vera toġobni li jiena kurjuża fuq l-umanità kif naħsbu kif inħossu. Mbagħad il-mużika, ġifieri music therapy attiratni ħafna. Bdejt l-introductory course Surrey University u mbagħad komplejt biex nagħmel il-studji fil-music therapy. L-Ingilterra dak iż-żmien ma kienx faċli li ssib il-job u ddeċidejt noqgħod u nibqa' naħdem hemm. Ġifieri ħadimt fi skejjel fejn kien hemm tfal fuq il-speċu tal-awtiżmu u epilepsy, ħdimt fid-djar fejn l-adulti jgħixu, assisted living, għamilt ftit perjodu ta' ftit snin naħdem l-Ingilterra. Meta ġejt Malta, u din importanti, vera jien pjanista. Imma ma tantx naf pjanisti li jgħixu biss mill-pjanu, ġifieri li tkun versatili importanti. Li għallimt il-pjanu kienet xi ħaġa li thank God kont vera nieħu gost nagħmilha u naħseb il-kors tal-music therapy kien għeni ħafna wkoll, imma wkoll kont nagħllem ġo skola. Għamilt xi 9 snin, nagħllem naħseb kelli 1000 fil-ġimgħa. Ġifieri kont naħdem ħafna on the ground dejjem ma' tfal man nies. Imma mbagħad ħabba il-fatt li kont qed indoq fil-pubbliku, sirt naf ħafna iktar fuq it-teatri, fuq teatru Manuel, fuq spazju kreattiv dak iż-żmien. Ġifieri jew nieħu tfal St. James kien dak iż-żmien, jew teatru Manuel u hemmhekk mill-klassi bdejt noħlom għax dejjem għandek toħlom.
l-immaġinazzjoni jiena għalija kollox. Oħlomt kieku minflok fil-klassi. Niftu xi ħaġa Teatru Manuel fejn ikun hemm performances għat-tfal. U bdejna bil-concerts ta' 0 to 2. U 3 to 5 niftakar dak iż-żmien isiegħu għalli bil-baby concerts għan nibdew qas Ingilterra 5 plus. Lemma. U qed ngħidlek kull mużiċist li kien jieħu sehem fi 0 to 2 concerts għadu jiftakar sal-lum, crawling babies kullum kien, imma it was a beautiful experience. U t-tojtoj għadu għaddej. Ma minn hemm mbagħad iktar jekk TMYO, il-Youth Opera, jew il-Youth Theatre, fej kienet taħdem ħafna miegħi Denise mal-Holland. L-opri li għamilna, Tru Toj Toj. Hemmhekk vera ġiet li mħabba, iktar kif nistgħu nilħu iktar nies. Teatru Salesjan ukoll li ħdimt ħafna għamilt xi 5 snin u nofs nejn li l-komunità. Teatri fil-komunità tant huma importanti. Vera diffiċli, jiġifieri bħala funding, hija challenge imma importanti ħafna. U di kulturalment fl-istorja ta' pajjiżna daw il-teatri fil-parroċċi eċetera kienu Iva. hemm fuq. F'daqqa waħda waqgħu issa donnu erġajna Yes. qed naraw. Yes. Importanti ħafna. Għalfejn tista' tini eżempja Għax l-arti mhix ta' ftit nies. Ovvjament hemm ftit nies li jagħmlu ħajjithom jistudjaw, jisiru iktar id-dedika ħafna sigħat u sigħat u sigħat. Ovvjament. Dik hija l-linja tagħhom. Imma li l-arti tkun ħafna iktar aċċessibbli għall-komunità tant importanti. Jiena Teatru Salesjan kont nifraħ inkunu hemm u daqqa jiġi da jgħix hemmhekk u jiġi għajdi tafx nistgħu nagħmlu għaw. Mbagħad tiġi tfajla tafx nixtieq illallu jiġifieri l-idejat jiġu minn nies. Dik hija teatru tal-komunità li n-nies joħossuhom din hija dar għalihom fejn l-espressjoni tista' titwettaq. U tidher li dina hija xi ħaġa li titkellem fuq passjoni u li tikla enerġija. I love it. Allura mbagħad il-popolazzjoni fejn diżabilità. Għalfejn ikun hemm vulnerability. Is-soċjetà għandha kull kulur, kull tip, kull bżonn immaġinabbli. Hemm min f'dik is-soċjetà għad għandu challenges għax is-soċjetà mhix lesta għalih jew għaliha. Mhux għax ma tridx is-soċjetà. Mhux għax ma tridx, forsi għax tibża. Forsi għax ma kienx esposta hi, allura forsi ma tifhimx. Forsi tkun xi ħaġa awkward, ftit skomda. Ġifieri anke fil-passat naħseb konna drajna ftit isu li ma tifhimx kważi tmurx viċin. Jew taħrab minnu. U taħrab minnu, ha. Ġifieri vera bħalissa ovvjament qed ninvesti ħafna ħin biex ngħinu nissapportja lil Mary Louise Colejro Preka li għandha mission sħiħa li tikkrea Empowerment Hub u dal-Empowerment Imma Hub. rrakkonta li kif bdiet l-istorja u kif ġejt approached inti biex tagħmlu dat traġiet f'daqqa waħda u din l-opportunità li waslitek fejn qiegħda llum Villa Bjanca le. Ħanajlek, xi 6 snin ilu ġitni opportunità naħdem il-Kuwait u għamil xi sena immur u niġi. U kienet esperjenza ma' direttur tat-teatru ħloqna opera u l-Kuwait qatt ma kellhom opera oriġinali, kienu tawni xi texts ta' religious songs u mbagħad ħloqna storja. It was a real experience. Waqt li kont hemm rajt il-job advert Teatru Salesjan għall-administrator. U ċempiltu ma trum, forsi mhux administrator, ma nixtieq ngħin. Nixtieq ngħin biex dat teatru iqum fuq sqaj qisu. U bdejt hemmhekk. X'ġara mbagħad u ħansemmi Teatru Salesjan għax meta jkollok determinazzjoni vera għax tkun qisu xi ħaġa tispirak tatik il-ħajja. Jiena mbagħad ġietni diagnosis titkera tal-kanser, kellha tkun, imma kont għaddi kif attiva l-Teatru Salesjan. U xejn, one way or another ħanibqa' naħdem u kont imma nagħmel is-sigħat id-dar u mbagħad norqod.
bad nerġa' nagħmel sigħat. Uħloqna ġifier l-ewwel programm, eċetera, għat-Teatru Salesjan. Thankfully, kollox għadda żmien tiegħu għax il-kanser mhux biss it-treatment, xi kollok tagħmel wara għax trauma fuq il-ġisem, trauma fuq il-moħħ, trauma. Ġifier mbagħad biex Fuq emozjonalment, Iva, ġifier x-xogħol li mbagħad tibda tagħmel biex tieħu s-saħħa. U qisu qalbek tiftaħ mhux toħodha li għaxa għalfejn ġrali hekk, imma kif nista' nitgħallem minn din l-esperjenza. Imma meta kont vera ftit dawn u ħażin, niftakar ngħid, sa kieku kelli mmur x'imkien ieħor. X'ħaj jiddispjaċini għad xtaqt nagħmel ħafna iktar fejn jidħol music therapy u other arts. U kif isom bdejt nieħu r-ruħ u nħossni tajba, tiġi telefonata u tkun Mari-Louise Kolero Preka. U qed tgħidli li tixtieq għax tisma' ħafna familji iċ-challenges li kellhom ma' tfal biex jaċċessaw l-arti u l-mużika, eċetera. U qisu kienet, jiġifieri, wow, coincidence sabiħa di. Jiena kont qed naħseb mank. Mbagħad li nintaqa' ma' Mari-Louise taħdem fuq li taħdem u vera napprezza l-enerġija li għandha, nitgħallem ħafna minn għandha. Jien għandi enerġija wkoll fil nħobb naħdem, ix-xogħol huwa importanti ħafna għalija u fi żmien 6 xhur dal-post beda jopera. Ħanerġa' ngħid, laqas ngħid għax tfal u żgħażagħ b'diżabilità, in ġenerali fil-xogħol li inħobb nagħmel jienek huwa community theatre, huwa t-toj li kont bdejt. Huwa aċċess importanti. Issa aċċess għalik jista' jkun li meta jiena ħankun fil-kamra miegħek u inti ħadd improvizza miegħi, inti ħadd titgħallem jew tesponi ruħek għal interaction iktar sostenibbli. Jista' jkun għal xi ħadd ieħor meta jiena nressaq wiċċi għajnejja bid-diżabilità li għandi, imma hemm xi ħadd idoq skont il-movements tiegħi jien ħanħossni iktar preżenti. Jista' jkun għal xi ħadd ieħor li huwa on the spectrum fil-mużika ħaj esprimi ċerta problemi li qed jaffaċċja l-iskola għax forsi hemm xi bullying ħabba d-diżabilità. Jista' jkun tfajla li laqtet 13 years u f'daqqa waħda il-ħbieb ma jridux li toħroġ magħhom u għara qed tikteb songwriting fuq dawk l-emozzjonijiet. Jiġifieri kulħadd juża l-mużika in a different way, skont kif u ħajjibbenefika minnha. Jista' jkun hemm xi ħadd li ħajjitgħallem u jkun irid jitgħallem idoq. Firri importanti li l-mużika u l-arti ħanerġa' ngħid bħal proġetti oħra mhijiex biex ngħid għax għandek tasalaw isu this westernized idea li l-arti hija hekk għal dawk il-ftit biex jaslu. Biex titla' fuq il-palk jew biex. Biex titla' fuq il-palk. Tajjeb sabiħ għax anki dik l-esperjenza ta' udjenza li inti you're moved, titħaq, taħseb, tirrefletti, tara s-soċjetà, istorja li qed tara hemm, ma that living art jien vera toġobni aħjar tagħtini skript li huwa innovattiv tal-lum li enti xi ħadd joħloq għax kien hemm opportunità milli forsi xi ħaġa li mhijiex daqshekk li ma jkollix saħħa tgħin il-dak li qed jisma' u jara jiżvolġi, you know, in his own. Imma wkoll allura fid-dinja fejn hemm id-diżabilità naħseb hemm ħafna xogħol li għandu jsir. Mhux biss le ħanibda mis-soċjetà. Mis-soċjetà li tkun iktar open għal kull persuna li hija differenti. Għax kull wieħed waħda minna għandna ċ-challenges tagħna. Ftit jidhru, ftit ma jidhrux. Ma s-soċjetà hija kolorita. Qed nisimgħek titkellem u l-isforz li qed nagħmel biex ma nidħollok xu nikkummenta biex tant qed nħobb pjaċir nisimgħek tirrakkonta hija sopranaturali l-isforz li qed nagħmel biex noqgħod kwiet ħalqi malu għax huma inkredibbli l-affarijiet li qed issemmi. Nkunu prattiċi.
għall-iskop ta' din it-taħdita tagħna. Tini eżempji, mhux issem bil-ismijiet, imma xrajt jinbidel f'persuna wara li ġew għal din it-tip ta' terapija. Ħanerek għammur l-ura fil-klassi, ħanerġa mmur iżu anki 13 years ago. Mela kont qed nagħllem ġo skola u kont semmejtilhom kasta diva a few different interpretations biex kienu għadhom Junior 6 jew Form 1, imma biex jisu l-critical mind. Jekk nisma' lil Marja Callas, jekk nisma' lil xatt ieħor, kritika nawa, jew xatt ieħor. Kif inħossni differenti, bl-istess biċċa mużika, kif qed nisimgħuha. U kollha fid-dlam, kulħadd mal-art, jisu bil-cushions, hekk dejjem nipprova noħloq esperjenza. U qed jisimgħu kollox, eċetera. Mbagħad għandhom jikdbu jew jgħidu l-xulxin x'inhi d-differenza li moġbithom m'hemmx good and bad u right u wrong, imma jien kif ħassejtni u xi tfisser għalija jista' jkun differenti għalik. Insomma, jgħaddu ftit ġranet u ninduna li hemm tifla mhix ġejja l-iskola u bdejt insaqsi. Qatt dik it-tifla x'kien ma rajtix tal-aħħar. Għallu li għax kellha tumur f'rasha. Ġifieri għadha Form 1 naħseb kienet. U vera ddispjaċini, ma kontx naf, ma jgħaddu xi xhur u ġiet lura l-iskola. Għajt inke ara jaqbadni kullum kien niftakar għattila. Ma kontx naf kif inti, so good to see you, so għad ngħidilha. U qatt ma ninsa, għax qalt li, Miss, I just kept thinking of Kasta Diva. Ta' xiġifieri, għalt li kull darba li daħluni f'dik il-maġin, kont nisma' dik it-tune. Ara jaqbadni kullum kien għax it can have an impact għas nkunu nafu. Ma li that seemed to give her hope, keep her going. Forsi enita tintilef x'imkien isbaħ mir-realtà. Ara, dik vera laqtitni. Issa illum hawnhekk fejn naħdmu ma' 200-220 different people, tant hemm stejjer. Wieħed mhux bħal ieħor, waħda mhux bħal l-oħra. Nista' ngħidlek pereżempju outreach, nagħmlu ftit outreach, hemm persuna li di l-għażla tiegħu ilha issa għal ftit snin li jgħix fis-sodda. Ġifieri da biex joħroġ mis-sodda battikata. U jibqa' hemm, you know, fid-dinja tiegħu. Music therapist bdiet taħdem, again naraw is it ethical li nitlu fil-kamra tas-sodda ma with the right safeguards, etc. bdejna. U dak ikun ngħidlek, jiġifieri he's an adult with Downs, non-speaking. Kieku kellek tara il-videos li aħna nieħdu internament biex naraw kif ix-xogħol qed jiżvolġi. Imma qisek qed tara conductor li dil persuna f'xi dinja oħra għandu anki kif idoq il-keyboard meta jimprovizza tajt. Ma jisu kollox qed iħoss. Kull sekonda tagħmel differenza għalih. U bdew relazzjoni u jidoq il-pjanu, jew il-kitarra u jidoq il-flut, etc. Li wasanna issa minn Oktober bdejna li joħroġ mill-kamra, imurru fittex il-music therapy room. Allora id-dinja tiegħu ena biex u jisib iċ-ċans fih innifsu li jiftaħ id-dinja. Dik storja. Storja oħra hawnhekk it could be tifel li huwa għandu some verbal ability, ma it is not easy. Socialization, interaction. Jieħu ħafna kliem li forsi jintqalu, it becomes quite an anxious world for him. Fix-xogħol li għamilna beda juri li anki jista' jikkomponi. U qed jikkomponi, u jikkomponi, u jikkomponi. U trid taraħ illum, għax illum anki l-iskola jista' jqum u jippreżenta il-mużika tiegħu għax. Anki hawnhekk jekk ikonna pereżempju performance. Ħanerġa' ngħid, importanti għal ġenituri wkoll li jisimgħuni lan mhuwiex performing. Għax lan huwa l-espressjoni
l-opportunità li l-arti tista' tgħin dak li ikun the best version anki if it means I'm moving more. Jo qed ninduna ħafna iktar li jien għandi impatt fuq id-dinja ta' madwari. Ġifieri importanti li f'dak il-westernized idea li il-mużika u l-art hija kemm inti bravu, nkissru dik ftit. Fimtek. Kredibli, huma stejjer eċċezzjonali u jiena jemmozzjonawna ħafna meta nisma' dat tip ta' stejjer u nimpressjona ruħi kemm fil-verità huwa possibbli li ħajja ta' bniedem tista' tinbidel permezz tal-arti u t-terapija. Hekk immorru lura fi żmien qabel ma bdiet Villa Bjanka kellna lakuna, kellna nuqqas imma li għamiltu huwa inkredibbli u naħseb nistgħu ngħidu qegħdin tipo oversubscribed li laqqas intom ma stennejtu din it-tibdila. Ma x'inhu huma l-passi li jmiss issa fejn huma l-isfidi? Il-passi, hemm pass kbir u li l-eċċellenza u l-Arċisqof għamlu pass kbir billi ingħatat il-binja ta' Tasawra. Hemm ħafna xogħol, hemm bżonn ħafna flus biex tiġi renovata kif suppost. Għax importanti li tkun kif hemm bżonn. Anki din id-dar kellna vera nieħdu ħsiebha bħala soundproofing, hemm ħafna spejjeż. Imma nisperaw li f'sena sa sentejn tkun l-empowerment hub. Issa, il-terapija tal-arti ħad tkun biċċa kbira minna, ma ħajkun hemm ħafna iktar affarijiet fejn huma post fej anki minn forsi sa dak iż-żmien ikun kemm mill-music therapy. Imma darba fix-xahar jiġi grupp hemmhekk jew ħajkun hemm kafetterja, jiġi hemm, ħajkun spazju fej kulħadd ikun very welcome. U ngħid kulħadd għax jien nemmen li meta Tasawra tkun, qed tinfunzjona, ħadd tkun xibkien għal kulħadd. Ġifieri għalik, għalija, għal kulħadd. Jekk huwa għax hemm exhibition jew għax hemm xi workshops, jiġifieri huwa apposta għal kulħadd. Imma naħseb li ħajkun eżempju kbir ukoll għas-soċjetà. Li qed nipprova nasalu il-finanzjament ta' dan kollu ma minn fejn ħajsir għaliex hekk fil-verità mhux se jkun hemm dal-finanzjament. Allura dan se jibqa' ħolma le? L-eċċellenza naħseb ftit hawn bħala li huma determinati bħala. Imma ngħidlek taqskemm taħdem. Anki s-somma li mis-soċjetà tmur innifisha biex tirringrazzja. F'livell nazzjonali bħala soċjetà jien naħseb sabiħ ħafna li r-responsabilità taqa' fuqna kollha, min jista' jgħin. L-individwu għax ħafna individwi li jgħinu u qed jgħinu għal Tasawra anke fil-ħin tagħhom għax kemm il-darba fis-7 ta' filgħodu ġa tkun hemm għax xi ħadd ħajjejna hekk jew hekk. Jiġifieri ħanajt qabel il-flus l-uman x'jista' jagħmel hemm ħafna għajnuna li jista' jagħti bil-ħin tiegħu. Anke biex jikklirja ċerta kmamar hemm anki għaqdiet li ġew jgħinu. Hemm ħafna affarijiet li jistgħu jsiru. Bħala finanzi, ovvjament il-businesses fejn jistgħu is-social responsibility, ovvjament il-gvern ikollu jidħol jgħin għax hemm affarijiet li propjament il-foundations jagħmlu l-affarijiet li hemm bżonn għalihom one way or another. Ovvjament importanti l-għajnuna mill-Arts Council ukoll ġa kellna ftit għajnuna li dawn huma essenzjali. Ok, qed naslu lejn it-tmiem. Tant morna f'toroq differenti, nixtieq nerġa' niġbdek lura bil-ħabel. Għajdli, Rosetta Da Battista, għal xi hija grata l-aktar f'din l-esperjenza tal-ħajja li inti ddiskrivejta bħala meraviljuża. Vera każ li l-frażi bl-Ingliż life is beautiful temula b'tant mod tajjeb inti u dejjem ħassejta madwarek. Għal xiex inti l-iktar grata? Life is a gift, l-opportunità li tgħix in such an emotionally vibrant life, li inti li nistgħu nħossu, li nistgħu nesperjenzaw
hija xi ħaġa anki fid-diffikultà ma il-qalb kważi iktar xi kultant ngħid iktar ma tgħaddi minn affarijiet iktar il-qalb tinfetaħ għax tibda tħoss iktar għal ħaddieħor, tifhem il-ħaddieħor. Li aħna kważi hekk, mhux għax kont qed naħseb din kif inhi dik il-frażi, what doesn't break you makes you stronger, ma stronger than someone else, le. Li jiġri jisu il-qalb tinfetaħ, dik l-esperjenza umana. U dik vera ta' mill-kuraġġ li u fix-xogħol tiegħi dejjem nipprova nara kif dak li jkun jekk hija tifla żgħar, jekk huwa student li qisu ħadd drink miegħu bit-tim tiegħu ta' xi ħaġa li kont involuta u beda jgħid li jixtieq jikteb script. Lallu jien ngħid kif ħa nitkellem, x'ħa ngħid, kif ħa nagħtih il-kuraġġ, għax da kapaċi. Dik sabiħa wis fil-ħajja li mhux inti tagħmel xi ħaġa ta' li tgħini dak li jkun jara x'jista' jagħmelu. Dik ara I'm happy to be part of it. Ma nistax inkompli baktar b'mistoqsijiet. Jiena dejjem ngħid, waħda mill-affarijiet għalija personali li dejjem ġalitni nevolvi u tkun stepping stone hija l-konverzazzjonijiet li jkolli min-nies. Illum ikolli nodda b'waħda wkoll riżetta f'din id-diskursata li kellna flimkien. Part of the tapestry. Grazzi mill-qalb tal-ħin tiegħek. Nawguralkom ħafna aktar ħidma, speċjalment għal tasawra. M'għandux dubju li l-ħolma se ssir realtà u nkunu nistgħu naraw il-riżultat tagħha fis-snin li ġejjin. Grazzi mill-qalb. Thank you very, very much. Dik kienet taħdita ma' Rosetta De Battista rebbieħa tal-onur għal promoturi kulturali fl-okkażjoni ta' Premju għall-Arti 2025. Ringrazzjaw minn qalbna lil Villa Bjanka li laqatna hawnhekk. Grazzi mill-ġdid. Thank you.